Il-membri parlamentari laburisti insabu skomdi għall-aħħar biex iwieġbu dwar il-fatt li l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Carmelo Abela, jinsab taħt investigazzjoni tal-Pulizija brabta ma' allegazzjonijiet li qed jorbtu lill-Ministru Laburista b'kompliċità fl-attentat ta' serqa mill-kwartieri tal-Bank HSBC lura fl-2010. Sissa, wara diversi jiem li sar magħruf li l-Ministru Abela jinsab taħt investigazzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela għadu maħa l-ebda pass fil-konfront tiegħu. Dan juri li ma' Carmelo Abela qed jimxi briga differenti minn kif mexa ma' membri parlamentari oħrajn, bħal fost oħrajn Rozjen Kutajjar. Madankollu mistoqsi minn Net News Carmelo Abela sostna li dan mhux minnu għax il-każ tiegħu huwa differenti. Ministru, għalfejn il-Prim Ministru qed jimxi però b'żewġ rigi differenti? Mem lebda riga differenti, fil-kas tiegħi mem lebda prova ta' xejn kif qal il-Prim Ministru dawn huma kollha allegazzjonijiet u gideb u kalunji, u allura mem lebda prova ta' xejn fuq dak li kollu qed jingħad. Ħadd ieħor hemm xi prova? Le, mhux ma għedlekx hekk u tikwotanix ħażin. Inti għamilt referenza għal każijiet oħra, dan mhux każ bħal l-oħrajn. U mistoqsijek issa jiftakarx li ġim sejjaħ biex jiexed dwar l-attentat ta' hold-up, Carmelo Abela spjega li ma kienx ġim sejjaħ bħala Carmelo Abela nnifsu iżda bħala ħaddiem tal-istess bank. Tiftakar issa li xed fil-magħluq. Ħerġa' repeti għax ma smajtehx. Tiftakar issa li xed fil-magħluq għax l-aħħar darbet li ma tiftakarx issa. Mela jien għamilt stqarrija li wara dak kollu għamilt il-verifiki tiegħi u allura mill-verifiki riżulta li jiena konċett mhux bħala Carmelo Abela imma bħala rappreżentant tal-bank kif naturalment f'dik il-xhieda kien mitlu. Sa dan it-tant, Net News staqsal il-diversi membri parlamentari laburisti jekk jinsabux komdi li fil-kabinett ta' Robert Abela hemm Ministru li qed jiġi investigat mill-Pulizija, buħud jippreferu li ma jikkummentawx jew jevitaw is-suġġett fil-waqt li oħrajn bħal donnom li żjed biċċa xogħol normali. Ministru, inti tħossok komdu li għandek Ministru qed jiġi investigat? Komda illi miegħek il-Prim Ministru mexa briga u mal-Ministru ieħor mexa briga differenti? Komdu illi hemm Ministru illi qed jiġi investigat u ma tieħed l-ebda pass? Komdu bil-Gvern Laburista. M'għandix kummenti x'ngħaddi anke. Ministru, komdu li hemm Ministru qed jiġi investigat? Iskit risposta, Ministru. Li interessana li issa l-ħaqna kal-immunity system. Komda li hemm Ministru qed jiġi investigat mill-Pulizija? Komdu illi għandek Ministru fil-Kabinett qed jiġi investigat mill-Pulizija? Komdu li hemm Ministru fil-Kabinett qed jiġi investigat mill-Pulizija? Ta' sekk. Francesco Catania, Net News.